Wara sentejn nuqqas minħabba l-pandemija, ġiet imtella mill-ġdid l-Open Day mill-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalfar. Fost id-diversi attivitajiet kien hemm diversi wirjiet u stands b'informazzjoni. It-tfal li attendew setgħu jieħdu sem f'diversi attivitajiet, fosthom dik tal-abseiling u setgħu jaraw u jitlu fl-inġenji ta' trasport li jintużaw mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. One News żar din l-attività ġewwa Ħalfar fejn hemm assista għall-ispjegazzjonijiet mill-membri tal-AFM lil daw kollha li kienu preżenti għall-attività. Tkellimna wkoll mal-logutenent Kejli Ġelfo li spjegat x'kienet tinvolvi din l-attività. Kienet ġurnata milquha minn ħafna nies, kemm ta' età kbira, kemm ta' età żgħira, kellna diversi attivitajiet li kemm it-tfal u kemm il-kbar setgħu jieħdu sem, kellna abseiling, kellna aerial ropeway, kien hawn anke jumping castles għat-tfal, kien hawn min kellu l-opportunità li anke jispara paintball. Ġelfo spjegat ukoll li l-Forzi Armati ta' Malta ser tkun qiegħda torganizza aktar attivitajiet. Mela bħalissa l-attività li jmiss hija t-10 week training program li se jibda propju nhar l-erba' li ġej. Dan huwa miftuħ għal kulħadd bejn 17 u 30 sena. Se jkun training program maqsum fuq 10 ġimgħat fejn kull ġimgħa ħajsir training differenti biex inti dejjem tipprogressa u tavvanza fil-fitness tiegħek. Għal aktar informazzjoni fuq l-attivitajiet li jorganizzaw il-Forzi Armati ta' Malta, wieħed għandu jżur il-paġna ta' Facebook jew fuq is-sit uffiċjali.